Bibtija jinselmilkom jina Peter fi semmiżna f'ħassoltu ntikom merba nilqakom għal dat teleshopping illi l-lum insejjaħ qudiem it-televiżjoni il-dawk in-nisa kollha, speċjalment il-dawk in-nisa illi issa qegħdin fi żmien tas-sajf, ġranet jaħarqu ħafna, nilbsu ħafna sandlijiet u krakar u intom in-nisa ovvjament tħobbu tagħmlu il-pedicure, jiġifieri tieħdu ħsieb id-dwiefer ta' saqajkom. Issa, biex tieħdu ħsieb id-dwiefer ta' saqajkom x'tagħmlu intom? Titfgħu saqajkom mal-art, u mbagħad titbaxxew u tibdew tagħmlu in-nail polish jew taqtgħu frejkom jew tillimawhom, hemm min juġaw daru, hemm min ma jistax jitbaxxa, hemm min jistordi rasu l-isfel, u mbagħad x'tagħmlu ttellaw saqajkom fuq xi siġġu jibda jiċċaqlaq is-siġġu. Issa għandna xi ħaġa likom li ħassolvilkom dal-problemi kollha li hija is-salon step. Mela, is-salon step hija nistgħu nsejħula issa banketta għas-saqaj fejn intom tiftħuha li tiġi magħluqa tajjeb tiġi hekk. Tiġi hekk fil-kaxxa ċatta. Intom ftaħtuha, ressaqtu s-sieq lura kif qed nagħmel jiena. U qedtuha fuq mal-art, fuq xi tapit fejn ridtu intom. Tajjeb. Hawnhekk għandha 4 rubber non-slip biex ovvjament ma tiżloqx. Tajjeb. Però di għandha funzjoni fantastika. X'inhi funzjoni fantastika? Mela. Hemm ħafna nisa illi jużaw nuċċali tal-vista. Tajjeb għax tibda forsi tkollkom vista mhux daqshekk tajba, imma dix għandha. Għandha lenti għawara li teħelaw u għalfejn teħelaw. Il għaliex tixal kif ħanorikom jiena arawha. Araw il-bozza, ħanixala. Taraw xalet il-bozza, xalet u ħanitfija. Xalet u ħanitfija. Mela hawnhekk għandek il-lenti inti. Forsi nistgħu ninkwadrawha wkoll il-lenti. Ara qed tarawha l-lenti anke l-mistija, ara qed tidher ikbar qed tarawha. Mela tagħmilha hekk. Tajjeb, għandkom ukoll, u mbagħad tagħmel saqajk hawnhekk, inti qabel tagħmel saqajk għandek żewġ cushions, waħda għall-arqub. Qegħdin taraw biex intom tibqgħu komdi, u waħda għal taħt is-swaba, tagħmluha hawn. Tajjeb, araw daqsxejn tax qed nofrulkom. Ittellaw saqajkom hawn, intom u tibdew tagħmlu in-nail polish u għandkom il-lenti li ħatejnkom ħafna issa. Meta intom tagħmlu n-nail polish, x'tagħmlu? Toqgħodu b'saqajkom hekk, b'subajkom hekk, tajjeb, biex ovvjament jinxfu. Araw x'għandha salon step? Għandha fan ukoll. Qegħdin taraw mela inti waqt li qed tnixxef saqajk, tajjeb tixħar il-fan u jinixxiflek in-nail polish iktar malajr. Għandha prezz fantastiku dis-salon step qabel inkompli nispjega. Min iċempel issa 2-1-3-4-2-8-4-4 intu ilkom biss għal 39 euro u 90 ċentesmu tal-euro. 39.90. Tajjeb dak huwa l-prezz fantastiku illi għandna likom aħna s-salon step. Ir-reġija ħattella l-prezz ukoll, tajjeb 39.90 għas-salon step. Mela, araw. Sissa mela għandkom iddaħlu saqajkom hawn, għandkom il-banketta, tajjeb, però mhux biss ħanitfina għal-fan u resqu ftit u dir-ressa għaftitu kolax daw bil-molla tistaw ċalqom kif tridu, taraw. Din saħansitra għandha l-pożizzjonijiet fej it-tella saqajk. Għandek il-ħadida, ġifri jew tagħmilha daqsxejn imxengla, ħanamilha hekk biex tħares lejkom. Jew naqra oħra, jew iktar, jew inkella wifqa arawha kif inhi. Qegħdin tarawha hekk l-iktar, jew anke tistgħu wkoll tbaxxija kemm trid inti araw daqsxejn. Qegħdin taraw x'kumdità assoluta u mbagħad tinsiex il-fan se jnixxiflek tagħmlu jħares l-isfel hekk fan mhux se jweġġak ta' ġifieri araw daqsxejn. Kemm jitfalek naqarih qed inwaqfu bidejja jiena m'hemm periklu ta' xejn, tajjeb araw. Tajjeb. U mbagħad hemm ukoll il-lenti, infakkarkom il-lenti tixal ukoll, tajjeb. Tidu tfgħu il-batteries hawn ġew li mhux inklużi imma batteries minn dawk iż-żgħar tagħna ngħidulhom pencil aħna tajjeb. Issa, però kien hemm min qal li Peter għajdilhom in-nies illi mhux għas-saqaj biss, anke għall-idej, veru araw. Mela kien nagħmel hekk u nitfi l-fan għalissa u nresqu ftit, tajjeb għandi l-lenti li qed nara ħafna iktar x'qed nagħmel jiena fuq subajja, ara.
u nibda nillima jew inkella nagħmel in-nail polish, jew naddaf il-cuticle tajjeb li tridu intom araw daqsxejn kemm hija tajba. Ġifieri di mbagħad tagħmluha fuq mejda kif għamilta jiena u hija tajba wkoll għal manicure medini hija manicure u pedicure tajjeb u araw. Għandkom il-lenti li ħatorikom ħafna ikbar milli kieku ovvjament subajk normali mingħajr il-lenti. Tajjeb mela di tiswa biss 39 € u 90 ċentesmu tal-euro għalikom in-nisa Maltin u Awċin. U tinsemmi l-Awċin. Intom tistgħu tmorru għand il-ħabib tagħna Abela li issa jinsab fej il-parking iż-żgħir ġewwa Rabat Għawdex, għandu stabbiliment ġdid kbir u hemmhekk ħassibu wkoll ir-rokna tal-Easy Life bil-prodotti tagħna. Tistgħu tmorru hemmhekk u tistgħu wkoll iċċemplulu għal free delivery wkoll. Il-telefon number tagħna għal Maltin huwa 21 34 2844. Eżis nisa tajċ kemm sissibuha verament komda. Verament komda dis-salon step tinsowx. Tagħmluha mal-art għal saqajkom u tellaw saqajkom tajjeb biex tagħmlu il-pedicure. Għandek il-lenti tixal, tajjeb titfi u tixal minn hawn. Qegħdin taraw kif ukoll għandek il-fan ħajn ixxiflek, għandek on and off switch, ħajn ixxiflek ukoll in-nail polish. U mbagħad jekk tridu tagħmlu il-manicure ġifieri idejkom tellawha fuq il-bank kif għamilta jien għamel hekk tajjeb u bil-lenti tkun qed tara eżattament x'inti tagħmel u ma żallaċċ u ma ċallas tajjeb u di tiswa biss 39.90. 39 € u 90 ċentesmu tal-euro. Hawnhekk għandkom kexxun ukoll fejn tistgħu tqiegħdu l-affarijiet tagħkom tajjeb bħal tajjar, naf u affarijiet oħrajn imqas pereżempju. U hawnhekk għandek fejn qed in-nail polish, għandek dawn it-tliet ċriki hawnhekk fejn qed in-nail polish 1, 2, 3. Qegħdin taraw kemm hija attrezzata b'kollox, dik hija salon step. Issa ħanwara fis-salon step għax għandna prodott ieħor fantastiku għalikom. Mela, ħanneħħi il-kaxxa. Ekku, tajjeb, issa x'għandna likom. Kif kulħadd jaf u laqqas nistgħu ma nsemmuhiex, ħafna nies d-dinja kollha neqsin mill-ivvjaġġar tafu dil-pandemija illi konna għaddejjin minna, sawa għandna nisperaw fl-aħħar tagħha nisperaw. Fil-fatt ħafna nies diġà qabdu jivvjaġġaw tajjeb u aħna għandna likom, speċjalment għat-tfal tagħkom ukoll, tajjeb prodott fantastiku illi huma hand luggages simgħu sewġ, dawk li tellaw fuq l-ajruplan magħkom għandhom qies apposta biex jitilgħu fuq l-ajruplan magħkom ta' Disney oriġinali. Hemm huma ħbib tiegħi għandkom waħda minn fejn tażlu. Di sabiħa wkoll, araw xi ġmiel, daqsxejn iktar klassika. U mbagħad għandkom oħra. Mela, għandkom tlieta minn fejn tażlu, għandkom Mickey Mouse, tajjeb, Mickey Mouse, li għadin, Mickey Mouse, għandkom waħda sewda bl-abjad ta' Mickey wkoll, u għandkom l-oħra ta' Minnie Mouse, tajjeb ġifieri tistgħu tażlu li tridu intom issa. X'vantaġġi għandhom? Vantaġġi li r-roti jduru kollha 360 degrees. Ġifieri m'hemmx għalfejn titkaxkara tagħmel hekk u tkaxkara warajk, m'hemmx għalfejn. Tista' timxi biha hekk għax tobdik. Qegħdin taraw ir-roti kif iduru, mela dik waħda. Issa. Kif hija ħafifa, ġifieri toqgħodx tikkonfondi għax aħna nafu wkoll li ċertu linji tal-ajru jgħidulek kemm tkun tqila din, ġifieri m'għandix toqgħol waħedha, tajjeb verament ħafifa. B'saħħitha, robusta ħafna, oriġinali, fil-fatt nistgħu wkoll intellaw it-tabella illi għandha għataraw daqsxejn illi hija oriġinali minn ta' Disney, araw daqsxejn, qegħdin tarawha kull waħda jkollhom tabella oriġinali ta' Disney. Aħna ma nbijawx imitations, l-ewwel nies ma tistax bih imitations fuq it-televiżjoni. U t-tieni net qed nassigurakom li dawn huma oriġinali ta' Disney. Issa, kif tiftaħha? Araw daqsxejn ta' anka l-inforra b'Mickey Mouse fuqha, jew Minnie Mouse insomma, araw daqsxejn. Hawnhekk għandek kompartiment illi jinfetaħ fejn tista' żżomm xi affarijiet u ma jaqgħulekx, tajjeb u terġa' tagħlaq, għandek żewġ zips, ekku. Hawnhekk għandek il-main storage illi wkoll għandek ukoll
iċ-ċinga biex iżżomm l-affarijiet. Tajjeb ma jiċċaqalqulekx. U daw għandhom prezz ukoll speċjali. Għażlu li ma tridu għal 49 euro u 90 ċentesmu tal-euro. 49.90 u ħbib tiegħi inġibuhomkom id-dar free delivery, għażlu li ma waħda tridu, tajjeb, jew tal-subin, Mickey Mouse fuqu, jew anke għal-bniet insomma, għandna wkoll ta' mini u għandna il-black and white bibtija, jissew da bl-abjad. Il-telefon number tagħna huwa 21 34 21342844 u għalla uċin morru għand il-ħabib tagħna illi huwa qabela illi issa jinsab fej il-parking iż-żgħir kif diġà kulħadd jaf issa u tistgħu tagħżlu wkoll minn hemmhekk intom. Bagalja illi titla' hand luggage din titla' fuq l-ajruplan magħkom għandha l-qies apposta tajjeb ħafifa terfaħħa b'soba wieħed, jiġifieri tistgħu wkoll tippakkjaw intom ġo fiha imma jimiex tqila kif tkun vojta, araw daqsxejn tajjeb u tinsewx illi huma oriġinali ta' Disney. Niftħu għandhom il-lock ukoll, araw. Koll għandhom il-lock, mbagħad tistgħu tbidlu is-security code tagħkom, jiġifieri just in case, kuntu tibatuha mal-bagalji l-oħrajn, tistgħu wkoll il-għaliex tajjeb tissakkar. Tagħmlu l-code intom, tajjeb tissakkar, ħaniftaħha wkoll għax għadhom ġejjin dawn, tajjeb, offerta speċjali u l-inforra hija l-istess iva. Tajjeb, jaraw xi ġmiel bl-inforra ta' Disney wkoll. Għandkom dak il-kompartiment kollha l-istess, tajjeb, u mbagħad għandkom il-kompartiment anki tkunu sejrin xi weekend break, hawnhekk ġewwa pajjiżna jew nkella tkunu sejrin għawdex, tajjeb illi jkollkom hand luggage jew tnejn u tmorru bihom, ġifieri dak huwa s-sabiħ tagħhom bib tiegħi. Araw xi ġmiel, issa anke l-Easy Life ġabulkom hand luggages minn kumpanija dik li nixtru minn għandha aħna, ħafna affarijiet illi ma tix topera, tajjeb, u kellha dan il-lot bagalji u aħna xtrajnihom il-hand luggages biex inbijawhom lilkom. Tinsewx, 49.90 il-prezz, veru, imma oriġinali ta' Disney m'hemmx imitation, ma l-Easy Life imitation qatt u qatt. Dejjem oriġinali, kif qed jorikom tajjeb id-direttur tagħna, tajjeb araw daqsxejn it-tabella ta' Disney li tikkonferma illi hija oriġinali ħbib tiegħi. Araw daqsxejn, tajjeb, u int wieħed kull ma jista' jagħmel issa jċemplinna 21342844 u għażlu li ma tridu intom. Kien hemm min qal hemm żewġ tfal ħanieħu tnejn sewwa ta' ma tistgħu tieħdu tnejn ukoll. Kien hemm min kellu tlieta u ħadd tlieta. Kien hemm min għandu tifel u tiegħu tifla waħda u waħda. Għażla tagħkom. L-importanti li ma tantx għandna minnhom daw dik irid ngħidilkom kull manna xi 180 ġibna, jiġifieri good luck għal dawk in-nies li qed iċemplu bħalissa u jakkwistaw waħda minn daw il-hand luggages illi aħna għandna likom. Ħbib tiegħi għaddinna l-ħin, illum orejnikom żewġ prodotti, orejnikom il-hand luggages kif ukoll is-salon step illi hija dik il-banketta poġġuha mal-art biex tagħmlu l-manicure u l-pedicure, il-pedicure għal saqajkom ovvjament, għandkom il-lenti u il-fan u tistgħu wkoll tagħmlu il-manicure tellawha fuq il-mejda u fuq il-bank tal-kxinja u x'imkien iddaħlu jdejkom u bil-lenti u jixal il-lenti tajjeb kun qed intaraw eżattament x'intom tagħmlu, il-għallu differenza kemm tara aktar aħjar hekk. Proset, hej, xi idea di. U mbagħad ukoll għandkom il-fan jekk tressaq il-lenti. Għandek il-fan biex inixxiflek ovvjament in-nail polish li tkun għamilt. Il-fan mhux se jweġġakom araw daqsxejn u apposta magħmul bi plastik artab ħafna qegħdin taraw, ġifier ma jitfarih tiskanta u jnixfilkom in-nail polish li intom għamiltu. U din tiswa 39 euro u 90 ċentesmu tal-euro. Ġifieri żewġ affarijiet interessantissimi ħafna tajjeb di nużawha ħafna fis-sajf jekk intom se ssifru u tmorru xi weekend break, però anke fix-xitwa tużawhom ukoll. U din tużawhom intom in-nisa lejl bin-lejl u binar u matul is-sena kollha. Għaddinna ħin ħbib tiegħi. Grazzi ta' tarawna, ċaw u saħħa.